Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jaħdem biex ikun hemm aktar użu ta' trasport pubbliku u li dan ikun imħaddem minn enerġija nadifa. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tat trasport Tony Bezzina u l-kelliem tal-ekonomija l-ħadra David Take fejn intqal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem bis sal-2025 il-karozzi tal-linja kollha ikunu jaħdmu bl-elettriku u permezz ta' hekk se jitnaqqas it-tniġġis fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna. Tony Bezzina qal li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien jemmen u għadu jemmen li għandna nagħmlu trasport pubbliku b'xejn, iżda l-Gvern sa issa naqas milli jikkonsulta biex din il-proposta tkun tista' titwettaq. Kif qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, dal-Gvern ħajispiċċa jkaxkar saqaħ u jdaħħal dil-proposta sen oħra. Meta sata din il-proposta daħlet iktar fil-viċin, ġifieri ma kenniex għalfejn nħallu sen oħra biex tidħol u kien igawdu l-poplu minnha. Però wieħed irid jara li qabel tidħol dil-proposta rrid isir stock take ta' x'għandna m'għandniex fis-servizz ta' trasport pubbliku, napprofettaw irwieħna li ħatidħol ħajkun hawn di s-sistema li tħol trasport b'xejn, però nutli tagħmel trasport xejn jekk ma jkunx emenda fil-frekwenzi tal-karozzi tal-linja, jekk ma jiżdiedux in-numru ta' karozzi li tilħaq mad-domanda ta' nies li jkollhom jagħmlu bżonn ta' użu tas-servizz ta' trasport pubbliku, jekk ma jerġgħux irranġati diversi stages. David Take min-naħa tiegħu qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jaħdem biex tingħata aktar għajnuna il dawk li jridu jixtru vetturi elettriċi u fakkar fil-mira tal-Partit Nazzjonalista li Malta jkollha nofs il-vetturi sas-sena 2030 li jkunu jaħdmu bl-elettriku. Hemm commitment ta' Gvern ġdid Nazzjonalista li sas-sena 2025 ġifieri 4 snin oħra. Il-karozzi tal-linja kollha tat-trasport pubbliku ikunu maqluba għal karozzi li jaħdmu esklusivament bl-elettriku. U allura it-tniġġis tat-trasport pubbliku kollu jitneħħa minn fuq it-toroq tagħna. Gvern ġdid Nazzjonalista qiegħed iwiegħed illi l-għajnuna finanzjarja, il-grant illi tingħata meta inti tixtri karozza ġdida elettrika, aħna nagħtu wkoll għajnuna lil min jażel li jixtri karozza elettrika second hand. Il-Partit Nazzjonalista jaħdem biex bil-proposti tiegħu iħares is-saħħa u l-ambjent bi proposti li jtejbu l-kwalità tal-għajxin tal-Maltin u l-Awċin u joffru wkoll ħajja aktar sana.